fil-proċess kollu tal-ħajja ta' bniedem, il-fingerprint qatt ma jinbidel. X'għolna hu li ntellgħu il-wiċċ kemm jista' jkun viċin ta' dik il-persuna li tkun rat din il-vittma. Il-korp huwa kelma terminu li nuża hija ħafna huwa li jimmaturak u dejjem jimmotivak biex timxi il qoddim. L-iktar każijiet diffiċli fejn ikun hemm mewt għalkemm aħna drajna fuq dan ix-xogħol xorta aħna nies tad-demu laħ. Ħafna nies hawn min jgħidlek il-korp tiżżewġu, naħseb nikkonferma ħellhom il-ġurnata. Nista' ngħid li l-korp tal-Pulizija pprovdiet li karriera li llum il-ġurnata nħossni sodisfatt li nagħmel parti mill-korp. Il-Laboratorju ta' Xjenza Forensika tal-Pulizija ta' Malta twaqqaf fil-bidu tal-1930 bit-twaqqif ta' sezzjoni tal-marki tas-swaba, tal-ballistiċi u tal-fotografija. Fl-1984 ġiet imwafqa is-Scene of Crime Unit, fejn matul is-snin din saret waħda mill-iktar sezzjonijiet importanti ġewwa l-Laboratorju ta' Xjenza Forensika. Is-sezzjonijiet tekniċi ġew maquda kollha f'daqqa biex jiffunzjonaw bħala tim wieħed. Biex jagħmlu s-sezzjoni tal-forensika l-unika waħda tax-xorta tagħha fis-suq Malti. Dawn is-servizzi jiġu offruti għall-inkesti maġisterjali, ordnijiet mill-qorti waqt xi kompilazzjoni u kull tip ta' xogħol xjentifiku ieħor waqt investigazzjonijiet tal-Pulizija. Meta jseħħ xi delitt, l-ewwel azzjoni ta' Scene of Crime Officer ikun li analizza u jieħor it-tratti tax-xena biex jiddokumenta u jippreserva il-post u l-evidenza tad-delitt. Meta jkun hemm xena tar-rejat ta' kull klassifikazzjoni fejn l-evidenza forensika qed tiġi preservata u miġbura jew infittxija, in-nies tal-forensik speċifikament dawk li jissejħu Scene of Crime Officers jiġu majta sabiex imorru fuq ix-xena. Bażikament inkunu minn tal-ewwel li nġu formwati sabiex naċċedu fuq il-post. Għaliex l-evidenza li jkun hemm trid tiġi preservata. Evidenza għandek evidenza dik li tidher, però mbagħad għandek evidenza oħra li ma tidhirx. Nistgħana trenjati biex jippreservaw ħalli jkunu jistgħu ifittxu din l-evidenza li ma tidhirx ukoll. F'ċertu xieni bil-fors irid isir xogħol minnaħa ta' dipartimenti oħrajn. Speċjalment fejn ikollok vittmi jew feruti, hemmhekk bil-forsi rridu jaħdmu il-paramedics jew il-protezzjoni ċivili. Li flimkien magħhom irridu naraw kif nipproteġu l-evidenza, però l-xogħol relatat mal-ħajja irid isir ukoll. Bħalissa għaddej dan it-training tan-nies li jmorru fuq ix-xena tar-rejat, l-imma training jinkorpora fih il-preservazzjoni tax-xena, l-osservazzjoni forensika fuq ix-xena, kif ukoll il-ġbir tal-evidenza u l-integrità tal-evidenza li tkun inġabri. Bekkom informati li ġo ħotet ta' kandja. Kienu daħlu ġurnata qabel, familja ta' tliet minnix, raġel mara u tifla. Issa, l-għadda daħlet il-klinet, daħlet biex nandaf ħabtet u marx kulli ħadd. Dak huwa wara li kollha no signal li hemm xi ħadd jista' tidħol fil-premises. Mela, daħlet sa ġewwa, setet il-kamra tal-banju, rat id-demm. L-ewwel ħaġa li għamlu ċemplu il-Pulizija, paramedics ma ġewx peress li l-katabu l-ġamajiet, ġej tabib għal-żamina t-pronounce the body dead, u tħallna ħna. Issa, bħalissa għedin għamlu għedin nelevaw ċertu evidenza li għanna, nidu swabs, ġvin, ċekjaw għad-DNA, taċ DNA,
il-ġbir tal-evidenza jinvolvi diversi proċessi differenti. L-ewwel proċess huwa l-analiżi tax-xena tar-reat. Jidentifikaw ukoll oġġetti li jistgħu jintużaw bħala evidenza fil-waqt li jibdew proċessi oħra fejn ikunu jistgħu jelevaw l-evidenza. Wieħed mill-proċessi li jibbażaw fuqu huwa dak tal-fingerprints. Dan il-proċess jiddependi wkoll fuq it-tip ta' materjal li jkun qed jiġi investigat. U hemm dawk viżibbli u dawk invisibbli. Dawk il-marki li jkunu invisibbli jkunu jeħtieġu proċessar addizzjonali biex jidru, bħal pereżempju kimiċi jew powders. Hemm diversi proċeduri kif jiġu elevati il-marki ta' swaba. Fuq ix-xena jiġu elevati permezz ta' powders u meta jiġu żviluppati għaliex ħafna minn dawn l-impronti ma jidrux mill-lajn huma magħrufin bħala latent, huma invisibbli, minn fuq ix-xena għandna stickers apposta ħalli nsemmihom hekk li aħna sejħulhom lifters. Hemm proċess kif dan il-proċess tal-elevar tal-impronti jiġi rrekordjat permezz ta' ritratti u xi kultant anka video. Dawn il-lifters jinġibu ġewwa l-laboratorju u jiġu mgħoddija lill-buro tal-fingerprints fejn aħna sejħulu l-AFIS. F'din is-sezzjoni ikolna diversi surfaces differenti, dawk porużi u dawk mhux porużi. Bħalissa qegħdin nagħmlu eżamijiet kimiċi permezz tal-chemical anhydrin fuq surface li huwa porus, f'dan il-każ il-karta. Din il-karta tiġi proċessata ġo dak il-likwidu li huwa chemical anhydrin u wara li jiġi proċessat ġo l-kimika. Dan jiġi mpoġġi fil-anhydrin cabinet sabiex dik il-kimika tattakka l-amino acids li jinsabu ġol fingerprint u b'dik il-chemical reaction nkunu nistgħu niżviluppaw l-impronti. Kif qed naraw tajjeb l-uffiċjali li qed jagħmel japplika l-kimika qed juża il-protection equipment neċessarju kif ukoll qiegħed jaħdem ġol fjumin kabord, ħalli dawk il-fjums li joħorġu mill-chemical anhydrin ma jagħmlux ħsara lilna stess. Hawnhekk issa dawn l-esebiti jiddaħlu ġol anhydrin chamber sabiex jiġu żviluppati u nħalluhom għal ammont ta' ħin sakemm l-impronti jkunu viżibbli. Wara li sar l-eżami kimiku, dawk l-esebiti li ġew eżaminati jiġu hawnhekk dik li nsejħulha darkroom sabiex jiġu eżaminati viżwalment id-darba. Din hija l-crime light li permezz ta' wavelengths differenti ta' dawl kif ukoll visible light kif qed naraw f'dan il-każ. L-esebiti jiġu eżaminati viżwalment u id-dokumentati permezz ta' dawn l-eros li qed naraw u riga biex l-impronti ikunu skejljati ngħidulhom. Ġifieri nkunu nafu id-daqs tagħhom eżatt. Wara illi dawn impronti ġew dokumentati issa jiġu fotografati sabiex din l-evidenza tibqa' fir-records tagħna u tkun tista' tiġi mqabla ma' dawk ir-records illi diġà huma magħrufin mal-pulizija sabiex jiġu identifikati l-oriġini ta' dawn il-fingerprints.
Mela, kif tiġa tkellimna qabel, jista' jkollok xi affarijiet li jkunu ngħidulhom aħna puruzi bl-orange peel, f'dak il-każ jinduruh bil-powder. F'dal-każ il-kollega qiegħed juża il-magnetic powder li bħala base tiegħu fih il-flakes tal-metal u bħala brush qed juża il-magna brush. Fija kalamita isfel qed tiġbed il-powderija. U l-kollega qiegħed japplika dak il-powder fuq il-plastik li għandu qudiemu. Il-powder huwa fluorescent, allura nużaw il-filter tad-dawl apposta biex il-fingerprint jiġi enhanced bid-dawl. U bħalissa qiegħed jiġbed l-excess tal-powder biex fir-ritrat ma jiġix klogjat. L-ewwel pass li għandu jsir huwa li jiġu eliminati jekk humiex tat-tenants li huma l-vitmi jew huma outstanding. Outstanding nifhmu aħna li dawk li ma qablux magħhom. Allura aħna nanalizzawhom once li ma qablux ma' tat-tenants, aħna nanalizzawhom bil-proċess b'mod standard Ewropej biex b'hekk aħna nkomplu l-proċess tagħna u nitfhom fis-sistema tal-AFIS. Fejn għandna records miżmumin ġewwa fija u nistgħu nistabbilixxu jekk il-marka ta' suba li nġabret mix-xena ta' delit mhijiex ta' xi wieħed mill-persuni li għandna fis-sistema diġà. F'każ li ma jġieli jkun hemm momenti meta din il-marka xorta ma tiġi stabilita ta' mini, allura aħna xorta tkunqa' rrekordjata fis-sistema tagħna sakemm forsi llum hija għada jew anke snin ġieli ħadha snin. Li jiġi stabbilit il-persuna li tkun ġamlet dak ir-reat. Għax kun instabet fuq xi reat ieħor jew le. Meta tinsemmu bħala match aħna nkunu tinsemmu bħala identifikazzjoni. Aħna nsemmuha positive identification, fej aħna il-print dik il-marka tas-suba li ġejja mix-xena tad-delit qed tiġi mqabbla mal-persuna mar-records li għandna fis-sistema tagħna. Aw Malta għadna bis-sistema li ninqablu bin-numerical system, nqablu bl-14-il punt fuq il-marka tas-suba. U 16-il punt fuq il-marka tal-pala tal-it. Meta qed ngħidu hekk aħna daw l-14-il punt li huma karatteristiċi, mod iktar terminu li jiftiha magħna, dan aħna qed ngħidu li fil-marka f'dak il-punt li instabet fuq xena tad-delit trid tkun taqbel eżattament mal-marka li għandna skont ir-records tagħna, mal-fingerprint form tal-persuna. Once li aħna nistabbilixxu dawk l-14-il punt u 16-il punt fil-marka tal-pala tal-it, aħna qed nistabbilixxu l-identifikazzjoni. Wara da kollu li nkunu b'xena dal-proċess kollu hekk stabbilit mill-Ewropej u anke mod internazzjonali, il-mod kif naħdmu aħna, persuna oħra li indipendentament mill-oriġini persuna li tkun għamlet il-match ta' qabel, ħateġa tgħaddi l-proċess kollu b'mod u maniera li tittasal dak il-konklużjoni, f'każ li ma tasalx dik il-konklużjoni, irrid isir investigazzjoni fis-sens li rridu niddibattitu x'ġara u ma ġarax. U għafemra li ma jkunux bila xil proċess se tittieħed mod l-istess. Pero f'każ li jiġri dal-affarijiet, hemm persuna oħra indipendenti. Apparti l-evidenza tal-fingerprints, isir ukoll l-elevar tal-evidenza bioloġika. Dan ukoll isir mis-scene of crime officer. L-evidenza ġenetika tiġi moddija laboratorju privat fej joħorġu l-profili ta' DNA u mbagħad dawn jiġu moddija li lna biex nitfawhom fid-database tal-laboratorju forensiku. Issa, il-ġiex proċessi huma kompletament differenti, it-tnejn huma b'saħħithom, però l-ebda wieħed ma jħol mertu ta' proċess. Flimkien dawn jagħtu evidenza b'saħħitha li jindikaw persuna jekk hijiex suspettata, jekk hijiex għandix taqsam jew inkella jekk hijiex vittma. It-tnejn huma importanti, waħda ma tirreplejsjax l-oħra fil-waqt li l-impronti diġitali jagħtu indikazzjonijiet li rigwardaw il-pali tal-idejn tal-persuna. L-informazzjoni ġenetika mid-DNA qed tagħti informazzjoni oħra anke mbagħad qed immorru fuq il-fattizz tal-bniedem, is-sura tal-bniedem. U dettalji oħrajn li jindikaw li jkun jistgħu jkunu distinti għal persuna. Ħafna min-nies jassimilaw id-DNA madmija, fil-fatt mhuwiex eżatt.
Id-DNA tinġabbar minn kull parti tal-ġisem, jista' jkunu body fluids, jista' li fosthom hemm mid-dmija, jista' jkun tessut uman, jiġifieri l-laħam tan-nies, jista' jkun mill-għadam, jista' jkun mill-mudullum, kull parti, kull parti tal-persuna. Il-kull parti tal-persuna fiha ċelluli u d-DNA jinġabru miċ-ċelluli. Jiġifieri biex intikom eżempju, is-sura tal-bniedem tiġi formata minn ammont ta' ċelluli li jnaqdu flimkien biex toħroġ is-sura tal-bniedem. Issa l-ammonti ta' ċelluli huma hemm volum enormi assista ta' tiddeskrivih. Issa tista' timmaġina jekk pereżempju għandek miljun ċellola, minn kull din ċellola tista' toħroġ estratt profil ta' DNA ta' persuna. Is-sezzjoni tal-forensika tal-korp tal-pulizija hija mamra wkoll b'kameras u drones sabiex jittieħdu ritratti u filmati tax-xena. Dawn jgħinu ħafna fl-investigazzjoni forensika. Apparti dan, jiġu analizzati wkoll filmati meħudin minn CCTVs fil-madwar. Dawn jistgħu jipprovdu evidenza bħal number plates, l-għamla tal-vetturi u dettalji oħra. Permezz ta' softwares li jintużaw ġewwa l-laboratorju tal-forensika, dawn il-filmati ikunu jistgħu jarawhom f'aktar dettall. Mela, hawnhekk analizzaw filmat ta' CCTV, vettura biex intellgħu number plate. Taraw hekk in-numru ma tkunx inqara, sa permezz tas-software. Tażel l-erja li qed tiġi enħansjata bliżit ir-resolution u number of frames. Nu ġaġi ħafna ħjar milli kien fil-bidu ovvjament. U jista' jinqara prattikament hekk. Servizz ieħor li hu offrut mill-laboratorju forensiku tal-Pulizija huwa l-eżamijiet fuq dokumenti. Dokumenti li jinkludu passaporti, licenzi, ID cards, currency ta' flus differenti kif ukoll dokumenti oħrajn fejn jitlu bħal tri anonimi. Hemm diversi tipi ta' falsifikazzjoni. Jista' wieħed ikun kompletament fals, jiġifieri krejat mill-bidu sal-aħħar. L-ieħor jista' jkun imbabas, jiġifieri jkun hemm xi data ta' twelid imbabsa f'passaport. Jon kellha xi ċekk eżempju, jkollu xi numri imbabsin ġo fih. Ukoll jista' jagħti każ id-dokument ikunu ġenwin, però ikunu jagħtu ntużat minn persuna mhux sit id-dokument. Hekk għandi ikun tistabbli Suzanne Vella fej għattażamina passaport, f'dan il-każ huwa passaport Taljan. Hawnhekk bażikament li qed nużaw is-sistema, il-VSC, fejn għandu diversi dwal wavelengths biex niftehmu biex niskopru l-passaport. Mela, bażikament kif qed jidher fuq l-iskrin bħalissa jidher il-UV, l-UV light. Hawnhekk bażikament nkunu nistgħu naraw il-karta jekkux secured paper jew kellha commercial paper, x'jiġifieri. Mela, hawnhekk f'dan il-każ peress il-karta tixħal taħt il-UV qed tużat karta commercial paper ngħidu, jiġifieri karta li tista' tinxtara mant l-stationery. F'każ ta' passaport ġenwin, jekk nistgħu nqabbluh, naraw li l-karta ma tixarx bħal ma tixal dan il-passaport, però jekk nitfgħu il-UV light, hawnhekk joħorġu kuluri, jida jiddependi l-pajjiż xi jagħmel sewwa. F'dan il-każ l-Italja għamlet dan il-passaport b'daw il-security features li jidru taħt il-UV. Din hija waħda mill-metodi li naraw jekk il-passaport jekkux tajjeb jew le. Issa ovvjament kif semmejna, teknoloġija qiegħda dejjem tikber. U jista' jagħti każ li da minn jiffalsifika l-passaport jinnexxielu jagħmlu jġibu jixbaħ lill-oriġinal. Allura jkun hemm metodi oħra fejn aħna nkunu rridu nċekkjaw permezz ta' dawl differenti. Kif ħa naraw issa, nkunu nistgħu naraw eżempju l-holograms li jintużaw. Hemm metodi kif tista' tikkupjahom dawk ukoll, però aħna permezz ta' dawl għat-tapposta nkunu nistgħu naraw jekk dik il-hologram hux oriġinali jew le. Li qed naraw hekk huwa dokument li jikkonsisti format annar. Issa dan id-dokument ħajkun ġi
forwarded ġewwa l-laboratorju tal-ballistika sabiex isir analisi fuqha u jekk mitluba wkoll nagħmlu rapport tekniku rigward l-arma kwestjoni. Minħabba chain of evidence din l-arma ħad tkun waslet ġewwa borż apposta li jgħidu la evidence bag li tajjeb ngħidu li kull evidence bag għandha numru partikolari għalija plus barcode. Jiġifieri dik l-evidence bag hija kompletament unik u mhux oħra bħala. Plus hekk il-siġil tagħha din l-evidence bag huwa importanti huwa speċjali wkoll għaliex għax l-istess numru ħajġi s-siġillat taħt il-kollha u jekk xi ħadd ħajjipprova jittemperja massil. Mant minn ġej l-esebit ħajnduna, għax dan il-numru ħajkun ġim babas. L-ewwel ma jiġi notat din l-armandi xi numru serjali x'imkien. Kulinku tajjeb ngħidu li tista' tgħid l-armi tan-nar kollha jkollhom numru serjali li jkun unik għalihom sabiex jiġi identifikat li dik hija l-arma mhuwiex arma oħra. U kull dettall li ħa naraw ħajġi mniżżel ħajġi notat. Mela, wara li ġi determinat in-numru serjali ta' din l-arma li nippruvaw naraw l-oriġini ta' din l-arma, minn fejn oriġinat, x'dettaj u kalibru u x'tip ta' ammunizzjon tispara. Tajjeb, ngħidu wkoll li barra l-kalibru u l-mek il-pajjiż minn fejn inħadmet din l-arma ħajġi notat ukoll. Mela, ħa ngħaddu biex naraw x'tip ta' munizzjon tuża din l-arma. Electronic Facial Identification Technique, magħrufa wkoll bħala EFIT, hija sistema li tipproduċi viżwal bil-karatteristiċi ta' nies imfittxija, ibbażati fuq deskrizzjoni tal-vitmi jew tax-xhieda. Meta jiġri każ bħal sir hold-up jew xi ħadd jara xi persuna li ma jkunux jafuha u qed qeddan l-att, jiġu hawnhekk mill-ftit li forsi jiftakru ta' din wiċċ il-persuna. Jippruvaw jiddiskrivu u aħna ntellgħu l-image ta' din il-persuna li jkun oraw. Il-vittmi normalment meta jkunu under shock wara li jkun ġralhom u hekk diffiċli ħafna. Bniedem tarah kuljum ukoll diffiċli biex tispjega kif kien imnieħru, kif kienu għajnieh. Aħseb u wara meta daw jkunu f'dak l-istat li jkunu taħt xokk u jridu jippruvaw jiftakru u jtellgħu il-wiċċ ta' il-persuna li tkun għad normalment ta' ftit sekondi, li jkunu raw ftit sekondi daw. Evidenza oħra li tista' tkun kruċjali għall-investigazzjoni forensika hija dik li tinsab fuq apparat elettroniku bħal mobiles. Nies speċjalizzati f'dan il-qasam ikunu jistgħu jelevaw data biex tintuża għall-investigazzjoni. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar huwa kważi kulħadd għandu mobile, tablet, pendrive. Sa ftit snin ilu Malta konna nistrieħu li daw l-eżamijiet fuq daw id-devices isiru minn Court Expert f'każ ta' inkjesti. Mis-sena 2017 law korp fetaħ din it-taqsima biex nkunu nistgħu nagħmlu dan l-istħarriġ kemm għan-nom tal-maġistrati u kif ukoll fuq xogħol intern investigativ. Skont it-talba tal-investigatur nelevaw id-data minn fuq il-device li jkollna, jista' jkunu jew ritratti, jista' jkunu text, jista' jkunu messaġġi, jista' jkun GPS locations fej kien id-device, dejjem li korrispondi għat-tip ta' investigazzjoni li tkun qed issir. Ikollok ċertu każijiet fejn huwa iktar sempliċi għax l-evidenza tinħareġ mal-ewwel. Fejn eżempju l-ispettur investigattiv ikun qed jitlob għal ċertu ritratti eżempju ta' pedofilija jew pornografija li ġej jkunu fuq id-device, allura dik hija daqsxejn straightforward. F'każijiet oħra jista' jkun li dak li jkun hemm fuq id-device jintuża għalfejn ta' intelligence fejn ikun hemm parti waħda minn puzzle kbira li finalment tgħin biex issolvi l-każ.